Iselmilkom programmi ieħor kuxjenza l-lum li qegħdin ftit jiem qabel il-miliet. Dawn it-tlet programmi li ġejjin se jkunu ferrieħa, programmi li se nlaqgħakom ma' ħafna preżentaturi, personalitajiet biex nifirħu ftit flimkien ukoll u fl-istess waqt nagħtu kuraġġ lilek jekk qiegħed f'xi sptar jew inkella dejjem minn żmien diffiċli. Dan il-programm matul il-sena ovvjament inġibu ħafna stejjer li huma ta' determinazzjoni, stejjer diffiċli imma li jagħtu kuraġġ u llum miegħi fl-istudju għandi ħafna kollegi, għandi lil Jurgen Manicolo, għandi l-Antonella Vassallo, għandi l-kollega ġdid tiegħi Pier Cordina u l-Ivan Gaffier ovvjament li huwa parti minn dan il-programm. Illum il-programm huwa kif għattilkom naqra leġġer u ħanibda bik, Pier, inti mill-ekx li naqat magħna fuq Magic Malta u kollega tagħna u vera fraħt li ġejax dejjem ammirajtek. L-ewwel nett kif int u naf li bħal da żmien tkun ma taqafx, huwa żmien impenjattiv ħafna lik. Huwa żmien verament sabiħ u żmien diffiċli u fl-istess ħin żmien vera sabiħ għax sew l-events, intaqa' ma' ħafna nies jisimgħu il-Magic pereżempju u jgħidu l-istorja tagħhom pereżempju. Emozzjonijiet kbar anki fl-events li jkolli, ġifieri dal-aħħar kelli event fej kien tieġ fejn l-arusa, il-miżżewġa issa, żifnet ma' persuna ħabib tagħha kollega li kien f'wheelchair. U l-emozzjonijiet li ġew fil-mjajta għax kien xagħra verament sabiħa. U l-emozzjoniet li ġew wara kienu inkredibbli, kemm persuna nselmilu hawnhekk Sandro Zammit pożittiv tant li ma staħax jisfen ma' dal-brajd u kienet emozjonanti ħaġa. U għażmien diffiċli sempra ġurnali ikun biżi ħafna, ġifieri sew bil-ħanut, sew bil-events, bix-xogħol tiegħi, imma ma jgħaddi ġifieri da żmien. U naf illi kemm għandek bond sabiħ mat-tifla tiegħek, illum kemm għandha żmien? Illum 4 talaq 5. Da żmien nagħmel tiegħi niċċaħħad minnha u b'dispjaċir kbir, ġifieri għax qed naħdem kważi bħalissa naħdem su 12 sigħa 13 sigħa kuljum, issibtu l-ħadd. Imma nimmaġina għal-jum il-miliet ippreparajti la xi sabiħ. U l-biċċa hija li jien naf, ġifieri jiena naf li ta' dak li qed niċċaħħad minnha, naf li għadha pitada, ġifieri kif jgħaddi l-miliet, ħajkolli l-ħin kollu u l-quality time kollu biex ingawdiha. Ġifieri għalkemm nipprova nsib ta' sija law sija li fil-weekend speċjalment. Fil-fatt nammirak li inti ċaqlaqt xi affarijiet f'ħajtek biex tgawdi lilha u x'vera x'kont sa jgħid li filgħodu qatt ma tara tifla. U ħanajda l-ewwel darba fil-programm tiegħek li fit-2026 is-sena li ġejja ħankompli ċaqlaq aktar affarijiet. Għax il-ħajja hekk tiċċaqla xi ħaġa mbagħad tiġi xi ħaġa oħra u sena li ġejja nagħmel affarijiet għandu deċiżjonijiet biex ingawdija aktar. Speċjalment issa ta' 5 bdejna bil-homework, bdejna bl-affarijiet li għandha bżonn tagħmel għall-iskola, għall-crafts, so nixtieq nibnija tal-imod li tkompli karriera tiegħi reputada. So everything, the grass is not greener on the other side, the grass is greener if you water it. U jiena mat-tifla nixtaq tiegħi ħin biex tkompli tikber. Mhux isimha t-tifla? Luisa Pija. Luisa Pija. Le, dana veru affarijiet sbieħ li qed tajtu qed nieħu gost. Ġieli ġralek xi ħaġa tad-daħ hekk xi ħaġa li ma stennejtix waqt li tkun onerja u inkella tiftakar f'xi ħaġa hekk li forsi kienet ftit imbarazzanti. Insomma, inti kont ġieli tidħol għalihom daw it-tip ta' stejjer. Le, jiena biex niftehmu never had moment. Fuq ir-radju għal dal-aħħar 3 snin, 4 snin, bdejt indaħħal dal-famużi voice messages, bdejt nara il-WhatsApp jibatulek il-voice message u ovvjament ġieli tismagħhom u ġieli ma tismagħhomx. Tgħidlix ta' tal-voice message, biex tlaħħaq. Kellek xi waħda ma smajtix u tfajta? Ħafna. Bażikament għax ġieli ma nlaħħaqx hekk it-tip ta' ngħid di mhux tajba, mela nitfal oħra u tiska 3 minuti. Ġieli tmur xejn sal-bathroom xtuka. Kemm għadda. U ħaġa li lajt hija li dawn bat li wet voice message li ma kienx għalija. Kien lista ta' xiri l-mara tiegħu. Ħarġet onera. Tajba. Mhux fuq stazzjon ieħor. Tajba. Darba minnhom bat li wieħed ukoll li ħasibni preżentatur ieħor ta' stazzjon ieħor fl-istess ħin. U qed jirrakkunta li għax Gordon għalli. Gordon. Nsellem il-Gordon li s-soda kien. Gordon għalli kif intu rajt għalli xina nħobb nisimgħek u xina ħarġtu live. Għabat ovvjament
awkward moments oħrajn ikolli. Il-biċċa li ġieli wieħed jinessil l-ieħor kemm ikun hemm. Ma ħelwin daw l-episodji vera meta jiġrulek. Anzi ma kinux gravi biex xi ħaġa ta' barra minn hawn. Jorgir, inti kollega wkoll ġdid tiegħi fil-programm Fortuna, però inti rajt ritratti tiegħek inti vera tħobb l-avventura, u inti ma tħobbx tmur x'imkien lussus. Inti għatli, u għaw xaħat bħalek, sa ngħidlek. Dak għandu ħafna stejjer. Ma tfux bħali nfittex, jiena naħseb anka Antonella bħali nfittex li jekk jista' jkun għalkemm ma naffurdi jaħiex imma sa forzar irrida lokanda jiena. Minti le, inti laqwa li ssib biċċa fejn torqod anka mal-art u toqgħod. Mela, minħabba nħobb kulturi differenti u anka ikel differenti u hekk għal minu darba fis-sena nipprova noħroġ il-barra mill-Ewropa. U fejn mort pajjiżi għandi xi ritratti fil-fatt? Jien naf iċ-Ċina, Bali, l-Ghana, fejn naf Sri Lanka, l-Amerika, l-Awstralja. U anka ġieli ma kellekx tikol sew, xiġifieri kell darba għatli inti anka kamra bċertu nsetti li żgur. Żgur, li meta tkun f'daw il-postijiet tistennihom. Meta tkun f'daw il-postijiet tistennihom ma niddejjaq xejn. Xi torqod u tara l-setti għaddejjin. Ma x'tagħmel, jekk tkun jaġġor nofs foresta. Jekk tkun jaġġor nofs foresta tistennihom. Aħna qegħdin fil-post tagħhom mhux huma qed tifhem allura. U anka ikel pereżempju jien naf kilt il-bram meta kont iċ-Ċajna kilt is-saqaj tat-tiġijiet. Tipprova l-affarijiet tal-lokal. Jekk għax forsi biddilt jew xrobt ilma li ma kienx daqshekk iġieli. Le, l-ilma noqgħod attent ovvjament x'tixrob, imma mbagħad bħala ikel eċetera inti tkun qed tuħu l-prekawzjonijiet minn qabel għax tuħu ħafna injections biex ma jagħmlulekx ħsara u l-ikel ta' dawn il-pajjiżi. Inti xi praspar għandek, ġieli ġralek xi ħaġa. Laħwina, ara relatati mat-television, waħda li żgur nibqa' niftakar meta kont nipproduċi u anke nippreżenta l-programm li kelli u kelli mistieden il-Dorian Kassar. U jiena minn qabel kont nagħmel ħafna riċerka xi jħobbu l-personalitajiet, forsi xi affarijiet mhux komuni li nafu dwarhom u sirt naf li huwa fissat f'Raffaella Carrà. U jiena bomba, ħanipprova nġiblu messaġġ minn Raffaella Carrà biex imbagħad nurriwlu fil-programm u naraw ukoll ir-reazzjoni tiegħu. U bdejt nikkuntattjah fuq Instagram u fuq Facebook, inkellem Maltin illi għandhom huma mitla sew tal-Italja allura forsi jkollhom xi kuntatt. U mbagħad fl-aħħar sibt l-email address tal-management tagħha. U qed nikdbilhom jien qed ngħidilhom dax-show x'inhu. Żgur, qed ngħidilhom dan ix-show x'inhu għandi preżentatur vera popolari Malti li huwa affissat f'Raffaella Carrà minn mindu kien żgħir u baddi l-email wara xi sija nirċevi email lura. Għaluli, would like to inform you that Raffaella Carrà has been dead for the past year. U jiena x'mistħija insejt li Raffaella Carrà kienet mejta, insejt. Ovvjament rid l-arti blan, naqsar ġajt battilhom lura. U għetlu l-Dorian imma li provajt. Wara l-programm matlu mbagħad kien ġara. Tajba, Edi. Xi ħaġa li ma ninsijiex, ma ninsijiex. Tajba, Antonella, inti kull sena ma ta' jkunu dal-programmi li nkun irridek, għax inti minnek. Naħseb it-tielet darba di. Inti minnek iġġib il-bazz u madwarek. Issa dis-sena għandek il-kilo, kellek ħafna programmi qabel, insomma kif insejra f'dal-programm. Ok, qed nitla fil-pis waħdi jiena, nieħu xi kedda lemma l-ħawd. U min jaraw jgħiduli il-Marja kif inti niżlintu għatta, jgħidhom li dawk bil-kedet li ġieli nieħu. X'tiftakar, naf li għandek ħafna għandek lista twila, ma hemm xi praspor li ġrat l-ekoneri li mhux ħadd insaqat. L-iktar waħda meta kelli darba l-Doris Zammit, dik tgħodni kollox bis-serjetà u da. U kont il-bista ta' Wednesday niftakar. U di bdejt inkellem għabxu tagħmilli Antonella. Jien Doris ta' di bdejt tagħmilha min inti x'ħadd saqsik. U nibqa' nagħmilha ta' Wednesday u nibqa' serja u dim u kelli ieħor ġralu l-istess u qalulu kemm kienet kattiva miegħek. Beqgħet ġifieri jekk jiena li jibsa tal-karattru. U qed inkellmek tal-karattru.
Jib mis-sana għaw bat li nitkellem bismi u daw il-kommedji, saqsi Jurgen, x'nirrakkontalhom fil-uffiċċju. Palma taf mara. Dejjem xi ħaġa, dejjem nivvinta xi ħaġa. Vera, vera. Dejjem. Imma anka pereżempju di għamlet tiċ u ta' kellha l-programm għad-disaw u tiċ kbira għamlet ġifieri. Ħafna ma kontx Mela. U dejjem item qabda ma ġejmiex, daqqa ma waħda, daqqa ma l-oħra, u dejtlu għaddej ħajjin dejn kollu taqlibilu dawek. Ma anka per eżempju l-karnival, dem kon nistennija fad-disaw dem tilbes ħaġa differenti u l-kru kollu ħal. Le. Mandu għada riċenti ġat li. Milux. Kont għaddija bil-program u il-televoting u jien ikolli fuq l-iskin wara jkolli l-karta fidejja. U dafda għadu bdew jagħmlu li sinjal, like, jibbajt naqra u li kontet naqra mexxejġ xi ismijiet jiena. Ma tajċ kas li n-numri li qed naqra jien mhux qed jaqblu ma' n-numri li qed jaraw inni u nibqa' meri taġi wara ġifieri. Isma' ma ktibtuhom sew u hekk u jien milli ktibt jiena kienet il-ħażina ġifieri. Ħarġet onerdi. Imma kuna ħarġet normali bqajt għaddejja naqra, anki kelli kunċerti u darba biss sentenza. U għed il-Marija jien suppost mortem muġaw, taf xamil terġaj dor blura. U għagġajt komplejt naqra, ħat manduna ta' u l-ismijiet nibżek u li xisem Stramp darba l-katedral tal-Imdina kiena violinista u kell-isem partikolari u kun joma bdejtni midi zgur ħaneda ħazina u veret ta' ħazina kważi waqaf fin-nofs u ħabibti il-pjanist Clifford Borġ għalli Antonella, kont semmut bid-daqqa tigżgu. U għajtlik dil-violinista terġa tiġi ħanaqbżu isima. Min s-sanejdu, zgur, min s-sanejdu. Ifbal inti jek nibdaw ħafna pras partijak, pero ma nistawx ma nsemmux dik reċenti, għattil il-biraħ. Da inti għadak kem ġej mill-Ġermanja biex tara l-famużi Christmas Market. Dejjem xi kommedja ta' Mela, ħanibdew bdi, għajdli tal-Christmas Market u tal-Gallettina. Mela mort Christmas Market issa, ftit jimilu għaddi kif nasal u ma konta u jgħatnu u tindura mek wahdi, xin insifer wahdi u rajt fost ħafna affarijiet li rajt wahda tbiħ ħafna jisom dawk għaw il-brezz, il-ginger bread, dak il-pupu, eksajħe, insomma u dawk vera nħobbom. U għaft biex nixtri, ovvjament. U għattila two of these, insomma, u ma għawnaw, ma terxefu bl-Inglis, għattu bil-mossi, mill-latu, imma mbatt rajt eżat wahda, kella kelb eżat kbir ħdejja, kollu suf, u bdiet għattaħom lu t-tieħ. U għaddina xet it-tieħ, insomma. U eżat kif ħallin uħodhom. Għattila għawdi għartli dawn huma tal-klip, il-gallettini tal-klip. U jħani per il-gallettini tal-klip. Rit l-arti blani, mbagħad għattasex nambihom, mbagħad għattila please take it. Bekku, insomma. Rittom l-ura, mbagħad għartli no, għattila yes. Mbagħad jisab kien xuma supervi Ġermaniżi naqra, u bis-supervi jasabtita u tatnir 5 euros. Kienu tal-klip. Għandi, mela, Jurgen bħalek, ġifri intom tajbin biex s-sifru flimkien zgur. Le, ma nix tajbin. Għalix? Biex s-sibli xellu kanda pal-ma ġenerali l-Italja. Spiċċa bin nis li din mija ma jafx minn umma. Għajdu li, ma nafx kem faddilna ħisu l-direttura xekon jifqu ma u ma naqafx. Spiega li din, għaliex inti taqbatu tmur ġo akkomodazzjoni barra minn umma ma titċekjax. U saħan sitra, jien bellaħtni ta' Londra, eh? Ma jina, ħanajlek, jien nitċekja. Kellu 120 ruħ. L-istess kamra. Musfadda tijaj fuqnet, minek rasi bnedi d-dakkalek. Isma, Marija. 20 ruħ kamra tal-banju wahda, eh? Per eżempju, anki, sissanni kif insifer, insomma, imma nidħol fuq l-internet, rajta sabiħa l-kamra, bit-tapit, bil-purtieri, u bħek, imma beta wasalt, ma kienx l-istess vera. Grada laqsajt niftaħa, bat rajt li mer arti bil-kod. Nafas 4411 u għalxie ma bedriġ bdejdik nafas il-pum l-għulen forsi jitċaqla da jiklaw jinżel ma riċiklali, un bat
Mbagħad insomma rġej battilhom email insomma u batitli kod ieħor. Tħalt ma kienx l-istess kamra, qatt jien ħanibqa' hawnhekk. Insomma, ġa kont ħallasta, mort fil-post ċentrali, insib minn fuq il-Google tal-Gustus biex insib hostel, Mort, u kellu hostel ta' 8 persuni, nofsom nisa, nofsom irġiel, insomma, u jiena ma taġqos fil-lukanda, x'da. Imma hi, għattisa nimtet naqra noqgħod fuq is-sodda. Sot wieħed nisma' l-bipi ħabbat, u nara 6 pulizija fil-kamra. Jintwerwit, t-tiċa bint ħazin. Dak il-ħin għalija ġiet f'moħħi, għat jagħmel ħaġa ħażin, min kien taħt is-sodda taħti u jinqiegħed fuq. Insomma, kellu affarijiet li mhux suppost ta' sustanzi u għaw ġew ħaduh magħhom. Imma bdejt nibsa li lini tefa' li xi ħaġa fil-basket u joħduni magħhom il-ġejma. Però ma taqgħu wis, ġifieri, da xejn, la jippjana. U issa wkoll mar Amsterdam. Di oħra ta' jiena meta jgħidli li dan il-kemmu kif jista' jkun dejjem xi ħaġa. Marġo l-istess akkomodazzjoni, għajdilna naqra. U di kamra u ma kellix kamra tal-banjet, tal-ba x'għamilt, qalli kelli noħroġ barra fil-bar. Barra. Trid tmur barra fil-kurutur, insib it-toilet, insomma, it-toilet u affarijiet hekk. Barra trid tmur, mort barra jisa open air hekk ġifieri. U murek, imma ħanajlek Antonella, minn billi mux għal-flus, to be honest, anki t-respettaturi, ek najtilom, imma jinti, mux kem torqot fis-sodda. Mux xorta. Mbagħad ikunu programmi bħal dawn, jiġu hekk li tal-istejjer. Imma dejjem xi praskura, dejjem fl-akkomodazzjoni nagħmlu. Inkella għandu vizzju ieħor, ara taqblux miegħi għax jiena peress li ħabib tiegħi nipprova nteħ pariru. Dejjem ħafna ikun waħdu dejjem meta jsif għax hekk jieħu pjaċir, mhux għax m'għandux ma' min, għax hekk jieħu gost. U dejjem nara ritratti tiegħu ma jkunx ħadhom hu, ppoża lihom mhux ħadd ħadhom. U jaqbad ma jafhomx in-nies itihom il-mobile u jaħdu l-ritratt, issa biex jaħdodlok il-mobile ma tafux. Kollek nispiċċa, imma l-ħarwad waħda mill-mhux raħlilek ħin, mort l-Ingilterra u l-Ingilterra nħobba ħafna u klajt fil-tal-linja, dak li kollok issa fuq u hekk u jiena qatt fuq għax inserta b'nazzi, issa fi żmien il-miliet. U fil-b'nazzi tajt wow, kemm sabi, ma xorta kienet il-kesħa u l-bist il-ħut hekk u qatt qudiemniet u nħu l-videos u nħu pjaċir, sniblaħ, insomma u nħu l-gost, vera, huma l-ħobbi tiegħi fl-istess ħin. U dan għat kem tal-linja waqaf. U għat ħajrikkep in-nies. Imma mbagħad jisu wara xi 7 minuti 8 minuti, għat kem ħajdun wieqaf it-tawwald, għat tawadna l-istess post. Inħares lura persi kelli l-kappa m'għandunajx biddi, u naraħ vojt tal-karozza tal-linja. Għattom mitaw fej qegħdin, double decker. Għaddaw fej qegħdin inżil tisfel dak il-garigor u naraħ ħajs vojta. Immur biex jiftaħ il-bib u kien imsakkar. Għara nesik. Ninsini fuq, għaxi mandu għaxi laqas id-dunajt li kellu ħseb break da. U jien ġennint, u bat kellu l-buttuni bdejt nafas u biex forsi tinfetaħ l-biba ta' Melissa Hosif, ta' Bil-ħos, biex u laqas infetħit, imma bdejt inħabbat in-nies. Kolla nis Ingliżi ma tantx jgħinuk, kollha dan għalejja kulħadd jitħaq, jien inħabbad u ħadd ma jiftaħli. U mbagħad ġie wara 45 minuta, 45 minuta kellu l-break. Għalli kif tħalt. U għatlu bl-Ingliż, u għatlu inti għalfejn sakkartni. Għalli mhux jien sakkartek, għatlu xin kont fuq, kellu l-break u għasinduna u sakkarni jem. Għamilt 45 minuta. Maluf tal-left fil-double decker. Mr. Bean, ta' vera, id-dawra ta' wara kienet. Le, mhux xejn għax għalli biex ninżel, għax mbagħad kellu rottoħra, u ma tintliftu konx ta' fejqija. Intliftu totalment. Fl-Ingilterra ma konċ fit-ċentrali naħseb u kelli nimxi mixja biex nerġa' nsib tal-linja minn fejn ħanirkeb. Ġifieri kommedja. Imma mbagħad ngħid għaddiet ukoll. S'issa dnijaw. Jiena qatt ma nsifer miegħek żgur. Inkella qabel ġilura bej flajt oħra nofsija biss kellu għata nifsu sakemm wasalt. Kemm ġrejt ma toffi Frankfurt. Mela, dan huwa żmien kif wasalna lejl aħħar li ċertu nies isbuh diffiċli iktar dejjem hekk ngħid jiena. Messaġġ qasir minn kull wieħed minnkom ta' kuraġġ u għal dawk li jkunu qegħdin jarawna biex f'dan iż-żmien li għalihom m'għandhomx festi, forsi mitilhom xi ħadd u forsi ġralhom xi ħaġa jew għaddej minn sfida partikolari intuhom il-kuraġġ għax messaġġ minn għandkom japprezzaw ħafna.
Ibdilna. Nibdejjina, fem il-ħajja hija mimlija sfidi, kulħadd għandu l-sfidi, ma ovvjament kulħadd iħoss tiegħu, dik hija l-verità, ma kuraġġ ħanibdew sena ġdida jekk Alla jrid ejja ħanħarsu lejha b'mod pożittivi, naħseb il-pożittività fil-ħajja hija importanti ħafna, ġifri li nkunu pożittivi. Ser iġibu wkoll we're going to attract ukoll positive vibes bażikament. Antonella? Jiena forsi minn barra minn jisma' nitkellem u niċċajta jridu moderna u għalajna u ġiri imma mbagħad fejn jiġu affarijiet ta' serjetà ta' vera ngħid aħna qatt maħna waħedna x'hemm Alla, jiġifieri jekk inti temmen verament jiġri x'jiġi kulħadd għandu l-isfidi, kulħadd għandu l-problemi tiegħu minn ta' Mart, minn ħaġa u minn oħra u jista' jkollok minn kollox nies vera sinjux biex niġġudika u xorta waħda jħossuhom waħidhom. Nies li qegħdin fi crowd u xorta jħossuhom ġi mhux dak li tara bajnejk, ma kemm importanti li l-ispirtu tal-miliet nużawh l-ispirtu l-isma' Ġesu Kristu twiret fqir, far, u nqablu aħna ngħidu napprezzaw dak li għandna u forsi f'dawn il-momenti ikun hemm momenti li naħsbu għal ħaddieħor u nitolbu għal ħaddieħor xi talb għandu power qawwi ħafna, ġifieri nemmen ħafna. Pier, forsi messaġġ qasir? Jiena nitla' fuq il-karru ta' Ivan, għax uġbitni l-istorja tiegħu u jien nafu wkoll. U kemm hu sabiħ fil-ħajja, tuħu gost. Tuħu gost mill-affarijiet li ma tippjanax. Jiġifieri ħafna drabi aħna ngħixu ħafna stress u kulħadd jgħaddi minn stress ta' xogħol, ta' ħafna affarijiet. Però bad tajjeb li għal jumejn kif jagħmel Ivan, jieħu gost, imur waħdu, jesperimenti, jieħel fil-bass, imma xorta tiġi lura bitbissim għax xara differenti. So paritija hija s-sena li ġejja, fil-festa tal-miliet most partikolari ħodu gost. Ħaqtaw daqsxejn mill-stress tal-ħajja. Għax wertit, il-ħajja sabiħa u sbieħ dal-momenti li fihom inti tkun daqsxejn tuħu gost u tagħmel l-affarijiet. Messaġġ qasir ħafna Ivan għax ħanala. Il-kelma tiegħi hija kif qal Pier u kif qalu sħabi, ovvjament jidu nagħmlu kuraġġ fil-ħajja tagħna kien hemm Christmas tiegħi li kont fil-qiegħ, kont fi sħab iswed, kont f'kollox, ma kellix gost fil-ħajja tiegħi u naf li dawk in-nies li għaddejjin minn dan il-mumenti bħalissa dan il-miliet għalihom huwa jibes. Però illum għaddew is-snin qomt minn hemmhekk u inti wkoll is-sena d-dieħla ħares leha bl-aħjar u tajt jien ħanqum minn hemm. Grazzi Jurgen, Antonella, Pier u Ivan fħin sabiħ li qattajt ma'kom. Grazzi, dan huwa kuxjenza, grazzi lil dawk li qegħdin fil-studio l-lum għandillu kull il-Stephen u fil-Kamra tal-Kontroll id-Direttur Marco Spiteri għandil il-Lawrence u għandil Pablo. Grazzi, nerġa' nkun ma'kom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.